Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ tal-familja paċ. L-lum ħuti l-Knisja tagħmel il-festa ta' żewġ apostli, San Xmun u San Ġuda. Jew nitolbu biex bl-interċessjoni ta' dawn iż-żewġ apostli. Il-kelma apostlu tfisser dak li jisma' il-kelma ta' Kristu u jmur iwassala. Il-mulej qed jistieden lilna wkoll li nkunu apostli tiegħu fid-djarna fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna, fil-familji tagħna. Jew għalhekk nitolbu l-għajnuna ta' Alla ħalli nkunu tassew xhieda ta' dak li nemmnu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nalurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int wassaltna biex narfuk permezz tal-apostli qaddisa tiegħek. Għamel li għat-talb ta' San Xmun u San Ġuda, il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joktor lat ta' dawk li jemnu fik. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesejn. Ħuti, ma tkunx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-apostli u tal-profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla, emej li deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek u Alla infaħru, lilek b'mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġema glorjuża tal-apostli. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Darba fost l-oħrajn ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ sejjaħ lid-dixxiepli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmieħ Pietru u Ħoħindrij, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Alfew, Xmun l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskararjota li jimbagħad ittradjeh. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u fejqahom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mniġsa kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tisimgħu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb. Ma kienx ta' darba, hekk kien iħobb jgħaddi l-ħin il-mulej Ġesu. Isib il-mumenti li fihom maqtuħ minn kulħadd fi skiet jingħaqad ma' dak li jżomm lil kulħadd mal-Missier. Partikolarment intom li tiġu kważi xnejtek kuljum f'dan is-santwarju. Anke l-mod ta' kif inhu dan il-post maqtuħ mill-bliet tagħna, mill-parroċċi tagħna, qiegħed hawn għall-kwiet. Għaliex Marija triedna li aħna wkoll insibu dawk il-mumenti f'ħajjitna li fihom niftħu qalbna għalih. Inħeġġiġkom hekk tfittxux biss is-santwarju ta' Pino biex niġi smajt quddiesa u tlaqt. Hija xi ħaġa sabiħa iva. Imma hija wkoll xi ħaġa oħra sabiħa. Is-santwarju ta' Pino niskopruh bil-mod il-mod. Hija xi ħaġa oħra sabiħa meta inti tiġi f'xi ħin matul il-ġurnata, toqgħod anke fi skiet tiftaħ qalbek mal-mulej. Tieni punt li nixtieq insemmi mill-Vanġielu tal-lum huwa proprju dan l-ispirtu li bih jinnersaq lejn is-santwarju ta' Pino. U l-kotra kienet tfittex li tmissu u ma għaliex minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq. Dawn marru biex jisimgħuh. Aħna hawnhekk għalhekk niġu. Forsi ħafna drabi niġu anke bil-kontra. Nagħmluhom it-tnejn ta' imma li mal-aktar li nagħti valur. Ħafna drabi niġi ngħid ħammur jien biex nitlob lill-Madonna, ħammur jien biex inkellem il-Alla, ħammur jien biex nitolbu jenni. Imma l-ewwel ħaġa għandha tkun ħammur jien biex nisimgħu. Għax għandi bżonn li nisma' il-kelma tiegħu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Jew għalhekk nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn iż-żewġ apostli biex il-mulej jagħmel minna wkoll nies li kapaċi jisimgħu tassew il-kelma t'Alla. Imbagħad ħadd tkun il-kelma t'Alla li tfejjaqna, li tmexxina. Jew inqumu bil-wifqa
U nresqu issa l-mulej it-talbiet tagħna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, partikolarment mal-Knisja f'Għawdex, biex f'dan iż-żmien tas-Sinodu u s-sena pastorali li qegħdin nibdew fl-imkien, inkunu dejjem aktar imħeġġa u lesti li nisimgħu il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna. Għamel li huma jisimgħu is-sejħat tiegħek kif laqgħuha it-tnax l-apostlu li inti sejjaħtilhom għal missjoni biex iwasslu kelmtek. Għamel li ż-żgħażagħ tagħna b'kuraġġ iwieġbu għas-sejħa li inti tagħmlilhom. Nitolbuk mulej għal morda tagħna. Għatihom il-qawwa, il-kura u dak kollu li huma jeħtieġu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż, nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li huma jikbru fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek qiegħda tressaqlek fil-bidu ta' jum ġdid. Għamel li l-kelma li inti tagħtina tkun kelma li tinżel fil-fond ta' qalbna ħalli tmexxina għax il-kelma tiegħek hija spirtu u ħajja. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna u nroddu ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda għal glorja bla tmiem li tajthom nitolbuk tilqa' it-talb tagħna u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq Mussier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarrisha permezz tal-Apostli biex ikompli jirowha dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, mulej Alla tal-iżerġ, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull quddusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tiegħek, fiċ-ċokontana nitolbuk bl-Ispirtu Santu biex iżommna dejjem fl-imħabba tiegħek bil-għajnuna tal-misteri li jiċċelebrajna fġieħ il-martirju tal-Apostli San Xmun u San Ġuda bi Kristu Siedna. Flimkien 3 Vamarijiet lil Madonna hekk niftakru mhux biss fil-morda tagħna imma anke fl-emigranti tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.